Jisimha Supereroj il-kampanja li ġiet imnedija miċ-ċentru ta' trasfużjoni tad-demm fil-bidu tax-xahar, kampanja li tħabbret mid-direttur Monique Da Battista sabiex jintwera apprezzament lejn id-donaturi. Caroline Kassar, senior staff nurse li taħdem f'dan iċ-ċentru, għaltilna illi din il-kampanja hija mezz ta' kif jgħidu grazzi lid-donaturi li huma l-eroj tal-poplu. Qegħdin ngħidu grazzi d-donaturi għax id-donaturi tagħna huma l-eroj tagħna. Fejn bħala eroj dejjem qed jagħtu xi ħaġa, qed jagħtu parti minn ġisimhom, demmhom, whole blood, iċ-ċelluli l-ħomor, il-pjastrini u l-plasma u qegħdin ituhom b'xejn fl-aħħar mill-aħħar mingħajr ħlas ta' xejn. Caroline Kassar tennit l-appell tagħha biex ikun hawn aktar donaturi għax il-bżonn ta' demm ma jiqaf qatt. Wieħed minn dawn is-supereroj li tkellimna miegħu huwa Philip Mikallef illi 45 sena ilu kellu inċident li fih kiser rasu u kellu bżonn ammont kbir ta' demm. Bis-saħħa tad-donaturi tad-demm u salva u għażel li jkompli jistudja fuq is-saħħa biex bħalma n-nies li jaħdmu l-isptar salvawlu ħajtu hekk ukoll u jkun jista' jgħin lil min ikun fil-bżonn. Ta' 18-il sena waqt li kien qed jistudja kien hemm sejħa demm minn Monsignor Mikil Gonzi u peress li fil-klassi kienu biss tnejn il fuq minn 18-il sena u offra li jagħti d-demm minn dakinhar Mikallef baqa' jagħti d-demm kull 3 xhur. L-ewwel persuna u jgħalmitni dwar id-donation tal-donazzjoni tad-demm kienet ommi stess għax tat pinta demm, borza demm dak il-ħin stess. U mat wara ftit snin dak iż-żmien Dr. Cameron Wismayer għalli tipprova xi ħaġa ġdida sa għalli ma se jkollok tibqa' mal-magla 3 sigħat. All right, xogħol. Ara ħadd ktieb u bqajta. U bdejt nagħti l-plasma dak iż-żmien imbagħad 3 sigħat. Mbagħad mill-plasma ftit għamilt tal-plasma għalli nagħtaqleb għal platelets ma. U għamilt jekk ili qed nagħti d-demm 40 sena, 45 sena, għamilt minn inqas 20 sena nagħti l-platelets. Spjegalna wkoll kif fi żmien l-isptar San Luqa kull xahar u nofs kienu jċemplulu għal platelets. Salvaw li ħajti u jaqgħod ngħin il-ħadd ieħor li għandu bżonn id-demm ukoll. Philip Mikallef ingħata r-rikonoxximent mill-President fl-14 ta' Lulju tas-sena li għaddiet talli ta' aktar minn 100 borza demm u platelets u għamel ukoll l-appell tiegħu biex kemm jista' jkun hawn aktar donaturi tad-demm. Il-kampanja Supereroj se tibqa' sejra sal-aħħar ta' Diċembru u għal tul ta' dan iż-żmien tal-kampanja qed jiġi offrut trasport b'xejn lid-donaturi. Illum wieħed jista' jagħti d-demm minn età ta' 17-il sena sal-età ta' 70 sena.